Bil-power station tal-gass il-gvern qed jisraq lin-nies 200 miljun kull sena u għalhekk li l-Prim Ministru jrid jgħid kif se jrott lura dawn il-flus misruqin. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'dibattitu parlamentari li sar fuq insistenza tal-kap tal-Oppożizzjoni nnifsu bejn Adrian Delija jgħid li din hija serqa minn fuq il-poplu kollu. Tieħu l-flus biex taddihom għand ħaddieħor u jħallsu għalihom 100 miljun fis-sena, 200 miljun fis-sena, intom li qegħdin id-dar, intom li qegħdin tisimgħuna, intom li għandkom il-kontijiet għoljin, intom illi trid tiġġieldu min qed jgħid il-verità f'pajjiżna. Fid-diskors tiegħu fil-Kamra tar-Rappreżentanti Adrian Delija spjega x'inhuma nuqqasijiet kbar li fih il-kuntratt tal-power station tal-gass li xpruna il-Ministru Konrad Mizzi. Li din il-power station ma kienet xejn ħlif magna illi taħsel il-flus ħalli tnaddaf dak li l-gvern rid joħdilna minn bwietna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista mill-lista ta' fatti u mhux allegazzjonijiet li joħorġu mir-rapport tal-Awditur Ġenerali, konklużjonijiet li jkissru l-argumenti kollha li qed jagħmel Joseph Muscat. Min-naħa tal-gvern jinċert li hemm nisserji wkoll. Min-naħa tal-gvern jinċert li hemm min ma jaċċettax li l-affarijiet isiru b'dan il-mod. Ma nistgħux nibqgħu inħassru ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. U għatenna li din il-power station miexejn għajr magna li taħsel il-flus li l-gvern qed jieħu minn ħalq il-familji. Il-Prim Ministru tana s-serħan tal-moħħ, tana l-komfort, ħareġ jifraħ u għalilna Maltin u għawċin. Mux 200 miljun fis-sena qed nisirqukom ta' 200 miljun kull sentejn. Dak għalilna l-Prim Ministru. Allura naħseb stenna illi l-Maltin u l-Awċin kollha għamu bil-wifqa iċabċfulu illi flok fuq sena qed joħdulna 200 miljun fuq sentejn. U għassaħaq li dan ir-rapport huwa raġuni oħra għaliex Konrad Mizzi għandu jirreżenja immedjatament fil-waqt li l-gvern għandu jagħti lura dawn il-miljuni li nsterqu minn ħalq in-nies. Issa l-gvern jgħidilna dawk il-100 miljun minn fejn ħajġibhom lura. Għax hawn mhux żball ta' matematika qed nitkellmu, hawn qed nitkellmu fuq xirja, fuq serqa minn fuq il-poplu Malti u Awċi kollu illi ħireġ mill-Brittana.